Alla propju illum qegħdin niftħu ċ-ċelebrazzjoni tal-175 sena tal-vara proċessjonali tagħna hawn fiż-Żurri. Fej propju bdejna llum bil-kxif tal-monument li ħajbqa' jifakkar dan l-anniversarju. Għal din is-sena, l-festa din is-sena għandna ħafna ċelebrazzjonijiet, mod speċjali għandna dram ġimgħa qabel il-festa li jirrigwarda fuq din kif ġiet il-Madonna tal-Karmu fiż-Żurri. Għandna mużika letterarja, akkademja mużika letterarja. Kif ukoll għandna fis-16 ta' Lulju fl-għaxija għandna l-quddiesa bat wara joħroġ pellegrinaġġ fejn ħajmur postijiet li l-Madonna qatt m'għaddiet minnhom. Il-monument ilu bdejna naħsbu għalih kważi minn xi 4 snin ilu, ġie avviċinat l-iskultur mill-qrendi Chris Sebejjer u għadni biex jagħmlilna xi abbozz u għamlu l-abbozz u intoġu fejn forsi rranġajna xi affarijiet żgħar. U mbagħad ġie deċiż x'materja ħajintuża. U ġie magħżul il-granit u meta nżilna hekk bdiet il-manifattura fuq dan il-proġett. Waslet hawn Malta għal ħabta ta' l-aħħar ta' Novembru bidu ta' Diċembru u kif waslet hawnhekk stena nibdew nippreparaw il-bażi tagħha u l-pedamenti u beda jinħaddem il-pedestal. U llum qegħdin ingawdu hawnhekk ġie inawgurat il-monument tal-Madonna tal-Karmnu.